Wara diskors ta' satejn, għal ġurnata oħra Roberta Bela ma jlissinx kelma waħda. Din id-darba meta ġie mistoqsi rigward l-iskandlu tat-testijiet għal liċenzji tas-sewqan. X'għandek xi tajt fuq ħareġ il-qorti llum rigward il-liċenzji tas-sewqan li telefonati ħarġu minn Kastilja. Ma tafux ma tbissaru dawn it-telefonati? It-tlieta fil-qorti ġie żvelat li t-telefonati biex jinfluwenzaw lid-diretturi tat Transport Malta ħarġu kemm minn Kastilja kif ukoll mill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin b'eżaminaturi jgħidu taħt ġurament illi qalulhom biex jalqu għajnejhom it-tnejn. M'għandekx idea fl-uffiċċju li taħdem inti stess? Silenzju għall-poplu Malti Wawċi? Dwar dan l-iskandlu, Roberta Bela offra biss silenzju e kif lanqas biss wieġeb jekk jafx minnu responsabbli għal dawn it-telefonati li saru minn Kastilja biex jinfluwenzaw lill-uffiċjali ta' Transport Malta. Aktar qabel fil-Parlament, anke l-Ministru tat Trasport Aron Farrugia evita kompletament milli jwieġeb dwar dan l-iskandlu.